Żewġ żgħażagħ nazzjonalisti sfaw feruti btieri f'rashom f'inċident serju li nqala fiż-Żejtun tard il-bieraħ filgħaxija wieħed minnhom infatti jinsab ferut gravi. Il-borgezija li titiżomm il-poter edha madwaru, huma dawk li saru sinjuri fl-aħħar snin, huma dawk li qed isiru sinjuri issa, huma dawk li ħsiebhom mhux il-ħaddiem, ħsiebhom huwa biss il-ħakma u dak li ġib magħha l-ħakma. We are not afraid. We are not afraid. We are not. Mistednin fl-istudio ta' Studio Master u se nagħtukom ir-raba' edizzjoni tal-programm mill-aħbarijiet tal-ġimgħa. Komplet taqsam lil dan il-poplu tagħna. U aħna ma rridux dil-qasma. Aħna m'għandna f'qalbna mibeda kontra ħadd. Aħna lil kulħadd inqusuħħuna Malti. Bil-ħaddiema tat-tarzna meta aħna konna fil-gvern u perikolalhom lejxin tagħhom meta ġeluhom jagħmlu strajk bla bżonn. U jiena ċert li l-ħaddiema tat-tarzna jiftakruhom dawn l-affarijiet. Jiftakru d-diskorsi li sarulhom, jiftakru t-tajjir li sarilhom, jiftakru illi huma qegħdin hemm fl-modi kienu hemm biex lill-partit tal-Perit Mintoff jisserva bihom. Hekk għamel u jiena ċert illum illi huma ħaltant ħaddiem oħra jifhmu illi meta aħna ngħidu aħna verament irridu l-ġid tal-ħaddiem Malti. Aħna rridu verament illi naraw il-ħaddiema kollha jimxu l-qoddim. Ħuti Maltin! F'din is-sija tagħna l-Maltin
Din is-sija meta pajjiżna qiegħed isejħilna. F'din is-sija tal-verità il-ħabs mhux lilna u lilkom qed ibeżza, imma lilhom qed ibeżza għax jafu li nisfidaw. Qegħdin nissiltu mhux biss għalikom, mhux biss għall-poplu Malti, imma qegħdin niġġieldu wkoll għal uliedna u li tulidna li dal-pajjiż irridu nadduhom